aħna maħniex se nistordu. Il-ħadd filgħodu f'attività politika f'Taslima il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech kompla bir-retorika illi jekk ikun hu Prim Ministru u l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern il-Maltin jistgħu jkunu biss kburin li huma Maltin. Lill-Partitarji Nazzjonalisti għallhom li huwa kaptan ta' dajsa. Nistgħu inwasluha fil-port, nistgħu nitilgħu l-art u nistgħu ngħidu lil din Malta issa reġa' għandek iċ-ċans illi tkun gburija għaliex ħannaħħu it-teba griża. Bernard Grech semma l-inkubu u lill-partitarji qabbilhom mal-qamħ. U llum il-qamħ ijataw u qed jiżdied. Bernard Grech qal kif pajjiżna jista' jirnexxi biss bin-nazzjonalisti. Ser jirnexxi bin-nazzjonalisti jekk hemm the extra gear. F'diskors isteriku u negattiv, il-kap tal-oppożizzjoni attakka il-pakkett ta' investiment fin-nies ta' 70 miljun euro li ħabbar il-Prim Ministru. Grech arraq u qal il-Ministri ta' żmien Gonzi PN ħadu 500 euro fix-xahar meta fil-fatt ħaduhom fil-ġimgħa. Illi qabel l-elezzjoni ta' 13 jajjar lil min ħażieda ta' 500 euro fix-xahar. F'Taslima f'diskors ta' kważi 3 kwarti, Bernard Grech beda jsemmi lil-ledi fil-akadami u jitlob id-donazzjonijiet għal partit feluq snin l-eks Prim Ministru. Imma ningrazzjawh għaliex permezz tal-maratona nkunu qegħdin insaħħu lil dan il-vejikolu. Bernard Grech ma waqafx hemm. Ħalluh jismakom! Id-diskors ta' Bernard Grech kompla jkun ankrat fil-passat u jitlob il-vot billi jsemmi it-tmeninijiet. Ejja nfakrek fl-ewwel snin ta' Gvern Nazzjonalista fis-87. Fl-ewwel snin ta' Gvern Nazzjonalista fit-98. Imbagħad l-attività Bernard Grech spiċċa bl-innu tal-Partit Nazzjonalista. Għalissa grazzi li kontu magħna u ċaw.